Min Ottubru li ġej, l-istituzzjoni edukattiva post-sekondarja tal-Junior College se tkun qed tipprovdi tliet programmi ġodda. F'konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat li dawn huma programmi maħsuba biex jipromovu t-tagħlim tul il-ħajja u l-partiċipazzjoni sportiva fost l-istudenti. Paul Xwireb, il-prinċipal tal-Junior College, spjega kif l-ewwel programm huwa maħsub biex persuni ta' aktar minn 18-il sena li kienu waqfu jistudjaw jingħataw opportunità ġdida. Dawk li forsi għandhom 18-il sena l fuq li jixtiequ jerġgħu jibdew bl-istudju, nixtiequ nħajru iktar nies li jkomplu jistudjaw u allura qed niftħu l-bibien tagħna wkoll għalihom u qed nagħmluhom iktar possibbli biex jagħmlu l-għażliet tagħhom kif huma għandhom bżonn, mhux neċessarjament jieħdu l-pakkett sħiħ, imma jaraw il-bżonnijiet tagħhom u jistgħu jagħmlu kors programm għalihom speċjalizzat. Dawn il-persuni rid ikollhom ċertifikat f'livell ordinarju tal-Malti, tal-Ingliż u tal-Matematika, ekwivalenti għal grad 5. F'dan il-kors, l-istudenti se jkunu jistgħu jistudjaw suġġett wieħed jew aktar f'livell avvanzat jew livell intermedju skont il-bżonnijiet tagħhom. Qed ikun offrut ukoll kors tal-matrikola orjentat għal dawk l-istudenti li jixtiequ jistudjaw barra mill-pajjiż. Hawnhekk l-istudenti jistgħu jistudjaw tliet suġġetti f'livell avvanzat minn flok tnejn. Minn barra dawn il-programmi, il-kulleġġ qed joffri wkoll kors tal-matrikola orjentat għal studenti atleti mill-Iskola Nazzjonali tal-Isport jew inkella li huma parti mit-tim nazzjonali fid-dixxilpina tagħhom. Dan se jseħħ permezz ta' tibdil fil-ħin tal-lezzjonijiet biex l-istudenti jkunu jistgħu jintegraw l-edukazzjoni post-sekondarja mat-taħriġ. Għandna żewġ options. L-ewwel waħda hija għal dawk li huma fin-National Team Athletes. U dawn ikollhom il-timetable tagħhom bejn id-disa u t-tlieta biex ikomplu bit-training tagħhom. Però wkoll wara kollaborazzjoni sħiħa ma' National Sports School qed noffru programm ieħor biex dawk l-istudenti li kienu jattendu National Sports School jistgħu jibqgħu jagħmlu training mal-istess skola fil-waqt li jattendu l-Junior College. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ u Sport Clifton Grima saħaq li huwa importanti li l-istituzzjonijiet edukattivi jissaħħu b'dan il-mod għaliex il-futur tal-pajjiż jiddependi mhux biss fuq l-edukazzjoni fl-ewwel fażi tal-ħajja iżda tul il-ħajja kollha. Enfasizza wkoll kif l-edukazzjoni hija pilastru għall-isport u għal daqstant l-appoġġ li qed tur il-Junior College għall-istudenti atleti huwa xhieda tal-apprezzament lejn id-dedikazzjoni taż-żgħażagħ lejn l-isport. L-applikazzjonijiet biex wieħed jistudja l-Junior College, inkluż dawn il-korsijiet, jinsabu miftuħa u jalqu fl-10 ta' wissu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.